#rel1 equals on kien il-kontenut tal-messaġġ li permezz tiegħu ġiet attivata l-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia. Il-messaġġ intbagħat minn George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż minn fuq il-baħar u li attiva l-GSM module mal-bomba fil-karozza. Dan ħareġ fix-xhieda tal-aġenti tal-Federal Bureau of Investigators l-FBI fil-qorti Richard Fenner u William Shute. Dan kif it-tlieta filgħodu kompli tinstema l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' 3 akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, l-aħwa George u Alfred De Giorgio magħrufa bħala ċ-Ċiniż u l-Fulu flimkien ma' Vince Muscat il-Koħħu. Fix-xhieda tagħhom huma kkonfermaw dak kollu li kien xedt l-investigatur ewlieni f'dan il-każ l-Ispettur Kitarnov f'Diċembru li għadda. L-esperti qalu li fil-ħin tad-delitt kien hemm 53 mobile b'kuntatt mat-torri ċellulari l-aktar qrib ix-xena tad-delitt bl-investigaturi jistabilixxu il-ħin li fih wieħed minnhom qata' kull kuntatt fil-ħin tal-isplużjoni. F'din is-seduta xehed ukoll l-espert tal-Europol Mario Smarres mis-sezzjoni ta' kontra t-terrorizmu spjega li l-isplussiv użat kien simili għat-TNT u li ntużaw bejn 300 u 400 gramma ta' splussiv. Smarres kompla jgħid kif il-bomba kienet immirata sabiex toqtol lill-persuna fil-vettura tant li s-saħħa tagħha setet għamlet ħsarat intensivi fil-madwar. Fl-ispjegazzjoni tiegħu dwar l-għamla tal-bomba l-investigatur qal li din kienet imdawra bi pjanċa tal-ħadid iżda l-biċċa ta' fuq tħallit miftuħa sabiex il-blast jitla l fuq u eventwalment ikun hemm iżjed effett. Huwa kkonferma li l-bomba tpoġġiet fil-karozza taħt is-sit tax-xufier. L-espert qal kif fil-partijiet tal-ġisem tal-vittma instab ammont ta' frak tal-ħadid ikkawżat minn din il-kaxxa. Qal li mifdalijiet oħra li ġew elevati minn fuq il-post ġie stabbilit li l-bomba saret apposta għal dan il-każ. Fil-konklużjoni l-espert tal-Europol qal li dan kien attakk intenzjonat. Fil-bidu tas-seduta l-avukat Martin Fenech li qed jidher għal Vince Muscat oġġezzjona għal dak li qal id-deputat Jason Azzopardi bl-immunità parlamentari meta allega li l-akkużati ġew marfa minn qabel bl-arrest tagħhom. Kien hawn li l-iżviluppa battibek jaħraq bejn Fenech u Azzopardi b'dan tal-aħħar jonqos milli jirrepeti l-allegazzjonijiet fil-qorti. Minflok ipprova jiġġustifika diskorsu billi prova jagħmel referenza traskrizzjonijiet tal-interrogazzjoni. B'reazzjoni l-Ispettur Kitarno qal li l-interrogazzjoni għandha tittieħed f'kuntest u mhux qasqas minnha kif jaqbel lilu. Id-diviża talbet lil qorti sabiex trażżal lil Azzopardi milli jinħeba wara l-immunità parlamentari bil-qorti tgħid li m'għandix jett fuq dak li jintqal fil-Parlament. Il-kumpilazzjoni tax-xhieda ħadet is-sigħat biex bdiet minħabba l-fatt li Alfred De Giorgio talab lil qorti sabiex ma tismax ix-xhieda tal-aġenti tal-FBI qabel ma jinqatgħu l-appelli għal żewġ rikorsi deċiżi fl-aħħar sigħat. Madankollu wara li ssospendit is-seduta l-Maġistrat Claire Staffrat Żamit iddeċidiet li tisma' x-xhieda. Il-kumpilazzjoni tax-xhieda ġiet deferita għall-14 ta' Ġunju fejn mistenni jixed uffiċjal ieħor mill-Europol. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-Ispetturi Kitarno Zara.